Bidla fil-gvern tassigura li jsiru l-bidliet neċessari biex pajjiżna jitneħħa minn fuq il-grey list tal-FATF. Dan saħħu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu mal-gazzetta Sunday Times of Malta feluq is-sena minn mindu kien elett mit-tesserati bħala l-kap il-ġdid tal-partit. U sqar li bidla fit-tmexxija tal-partit tħalli bidla anke dwar kif wieħed iħares lejn pajjiżna. Il-fatt li dal-poplu jażel bidla qed jibgħat messaġġ li mhux veru huwa korrott. Fil-waqt li Bernard Grech diġà kommetta ruħu li gvern ġdid immexxi minnu joħroġ lil Malta minn din il-lista fi żmien 90 ġurnata, il-Prim Ministru qed jibqa' ma jagħtix data meta hu ser ikun qed jagħmel dan. Waqt l-intervista ma' Times, Bernard Grech tkellem ukoll dwar kif ilu diversi xhur jisħaq kif is-settur tal-kostruzzjoni ma jistax jibqa' dej b'dawn l-abbużi. Xiġifieri jien qed ngħix ġodari u jkun hemm min qed jiżviluppa fuqi li ma jsegwix ir-regolamenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rrefera wkoll għal kif sfortunatament ix-xandir tal-Istat spiċċa maħtuf minn Kastilja u mill-Labor, tant li mhux iħalli l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jasal għand kulħadd.